Il-kandidat għal-lider tal-Partit Laburista Robert Abela jistqarr illi mhux sodisfatt bil-mod ta' kif saru l-investigazzjoni dwar l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Hemm irkejjen mill-investigazzjoni li lili ma jissodisfawnix bil-mod kif ġew investigati. Robert Abela stqarr dan meta kien qed jiġi intervistat minn Reno Buġejja waqt il-programm Disset, ftit tal-minuti biss wara li tefa' in-nomina tiegħu b'mod uffiċjali sabiex jieħu post Joseph Muscat f'Kastilja. Abela sostna li kemm il-darba u jkun Prim Ministru għandha ssir riforma sħiħa fil-Korp tal-Pulizija fejn il-Kummissarju għandu jinbidel minnu fih. Fis-sfond ta' riforma li titissir fil-Korp tal-Pulizija naħseb illi huwa minn ewwel id-dinja li dik ir-riforma titissir fil-kuntest li l-head position ta' kummissarju tkun okkupata minn persuna ġdida, ma naħsibx li hija persuna li għandha tkun maħtura mid-2 terzi tal-Kamra għax fiha diffikultajiet biex tasal għalija. Robert Abela insista li l-Kummissarju tal-Pulizija għandu jibda jagħmel xogħlu. Se nagħti direzzjoni waħda biss lill-Kummissarju tal-Pulizija. Għamel xogħolok u mhux se nindaħallu f'xogħlu. Għamel xogħolok ma tittamel xogħolok mingħajr ma tħares lejn uċuħ u mingħajr ma tagħmel ebda favur. U enfasizza b'mod ċar illi ma qabilx li Joseph Muscat intervjena fir-rwol tal-Korp tal-Pulizija. Għalhekk l-istituzzjonijiet għandhom ikunu separati minn xulxin u jibdew jaħdmu kif suppost. Ir-rwol tal-Prim Ministru mhuwiex li jintervjeni fl-investigazzjonijiet tal-Pulizija. U għalhekk għandek din l-importanza li l-istituzzjonijiet ikunu separati u segregati minn xulxin. U fil-mument l-istituzzjoni tidħol f'si oħra jew li l-politiku jidħol f'saqaj l-istituzzjonijiet. Hemmhekk li jibda jkollok l-inċest istituzzjonali. Il-mod kif operaw ċertu istituzzjonijiet m'iniex komdu bih, nkun ipokrita jekk jiena ngħidlek għall-popolarità ngħidlek. Id-Deputat Laburista Robert Abela għal darb'oħra konferma li l-pjan imxajtan tal-Partit Laburista ma kienx fl-interess tal-pajjiż u lanqas tal-istess Partit Laburista. Intant bħal Robert Abela anke d-Deputat Prim Ministru qal illi mhux se jkun qed jinkludi lill-eks Ministru tat-Turiżmu Konrad Mizzi fil-kabinett tiegħu.